i-Lecturers l-Università ta' Malta ir l-azzjonijiet industrijali. Azzjonijiet li kienu nuk għat li l ta' studenti fuq i-xwik biex jkunu jafu r-rizultati finali. fis ar maħruġa me l edukazzjoni u x-xol int għan biex jinddaha qabil dwar il-ftajim kollettiv. Dan wara iktar diskussjoniet bejn assoċjazzjoni tal-istaff akademiku tal, tal università l-Unjin tal-Allima u l-Gvern. Id-disgwid il bejn il-lecturers u l jiet ilu waddej numru tanġimat u fl ħarsijat kienu għadin jizdidu l-appelli tal-istudenti bilan li ma jkunux umma l jerfa' l pisa tan negozjati li kienu għaddejin. Saħan sitra l-istudenti b'dew petizzjoni online. Aktar kmin din il-ġimma meta kien intervistat minn One News il-Ministru Evariz Bartolo sostna li l-Ministeru kien jgħat jgħamal kull sforz possibli biex tinstab soluzzjoni għal din it-tilwima industrijali.